Il-ħadd filgħaxija fit-tmiem il-festa titolari s-Santwarju tal-Madonna tal-Gżira f'Ħażabbar sar ukoll arċipretali. Dan tħabbar mill-kappillan Dunevan Karwana madħul tal-vara tal-Madonna tal-Grazzja lura fil-Knisja li issa sar l-ewwel arċiprit ta' Ħażabbar. L-arċisqof Monsir Xikluna għal fil-qiegħ walla l-parroċċa għamilha Knisja Parrokjali arċipretali. L-aħbar intlaqet b'ċabċib kbir minn dawk kollha preżenti fil-Knisja. Diskors li għamel l-Arċipret qal li l-Arċisqof għażel li għati dan it-titlu lil parroċċa ta' Ħażabbar bħala rikonoxximent tal-ħidma li ssir speċjalment fejn tidħol id-devozzjoni Marjana. Wara li ħabbar dan flimkien mal-presidenti taż-żewġ banet ta' Ħażabbar, l-Arċipret poġġa bukket fjuri quddiem il-vara tal-Madonna bħala sinjal ta' għaqda. Fl-aħħar ġimgħa dan it-titlu nataw ukoll il-parroċċi ta' Ħaddingli u dik tal-Mellieħa. Il-ħadd filgħodu f'Ħażabbar sar ukoll il-pellegrinaġġ tar-roti u l-muturi, pellegrinaġġ li ilu jsir sa mill-1951.